Il-pjan tal-Partit Laburista dan il-pajjiż huwa b'saħħtu. Iddikjara dan il-Prim Ministru mexxej Laburista Roberta Bela waqt attività politika fil-Pjazza ta' Raħal Ġdid fejn quddiem folla mill-isbaħ wassal messaġġ pożittiv u ta' għaqda. Roberta Bela semma diversi raġunijiet għaliex il-poplu Malti Wawċi għandu jivvota lil Partit Laburista li jmorru lil mir-riskju li nitilfu dak kollu li ksibna mal-Partit Nazzjonalista. Votaw lil dan il-partit għax jekk tatuna l-fiduċja tagħkom nagħtu Malta aħjar lil uliedna. Lill-familji biżla li joħorġu għax-xogħol u jaħdmu kuljum biex jagħtu futur aħjar lit-tfal tagħhom. Il-vot tas-Sibt jista' jfisser pensjonijiet aħjar u spjegajnilkom kemm u kif. Il-vot tas-Sibt jista' jfisser ukoll ambjent aħjar, l-ikbar investiment fl-istorja f'dan is-settur. 700 miljun euro fuq medda ta' 7 snin. Lil-first time buyers se jkollhom l-akbar benefiċċji illi qattajna, 10,000 euro fuq 10 snin. Se naqsu wkoll l-ewwel darba it-taxxa tan-negozji. Se naqsu t-taxxa l-ħaddiema kollha wkoll. U insaħħu ir-rifużjoni tat-taxxa. Il-vot tas-Sibt se jfisser garanzija tfal kollha li jkollhom ġejjin minn fejn ġejjin l-istess opportunitajiet b'investiment ta' 145 miljun euro. F'Raħal Ġdid il-Prim Ministru qal kif il-Partit Laburista għandu l-kompetenza u l-kredibilità li jmexxi lil dan il-pajjiż u għalhekk fis-26 ta' Marzu għandu jingħata fiduċja. U din folla mill-isbaħ u f'messaġġ ċar il-Prim Ministru għal kif l-għażla ftit jiem oħra hija bejn il-passat u l-futur. Jien ma rridx li nerġgħu lura għall-passat. Meta tiftakru, in-nisa kienu mwarba u l-irġiel kienu jiddeċidu ħajjithom għalihom. Ma rridx li nerġgħu lura għall-passat fejn kellna eluf ta' nies qiegħda u bla tama li jsibu xogħol. Ejja ma mmorrux lura l-sitwazzjoni b'eluf ta' familji bkirja li suppost kienet protetta u li ma kienet protetta xejn. Spiċċa żmien ukoll ta' eluf ta' anzjani b'pensjoni friżata li rridu jaslu bejn li jsaħħnu darhom jew li jixtru l-mediċini għax tal-gvern kienu out of stock. F'diskors ta' mexxej li verament għandu viżjoni għal Malta u għawdex, Roberta Bela qal li jekk jingħata fiduċja, Gvern Laburista mmexxi minnu se jaħdem biex kulħadd ikun jista' jilħaq l-aspirazzjonijiet tiegħu. Se naħdmu għal pajjiż fejn kulħadd ikun jista' jibni karriera li bija jagħti kontribut lis-soċjetà tagħna. Fejn kulħadd jista' jibni familja ma' min iritu jew u jkollhom iċ-ċans li jsiru ġenituri. Hawn ukoll għandna riforma kbira ċara qiegħda fil-manifest. Se nagħtu ċans lil kulħadd isir ġenitur hawn wisq weġġat. U għajpa lina jekk ninjorawhom. U iva, dan kollu jibqa' possibbilta biss jekk il-forzi tal-bidla jibqgħu rebbieħa. Fit-tmiem ta' diskors b'saħħtu l-Prim Ministru qal kif vot lil Partit Laburista se jkun ifisser vot għal futur ta' wliedna, vot biex l-anzjani jgħixu ħajja aħjar, vot għal familji, vot biex iż-żgħażagħ ikollhom aktar opportunitajiet u vot għal Malta flimkien għax il-futur sabiħ.